Nhar il-ġimgħa fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo ħeġġeġ lill-Ministru Carmel Sud Bonnici biex jibqa' Ministru ikun xi jkun ir-riżultat tal-votazzjoni fil-Parlament dwar il-mozzjoni fuq il-Ġustizzja u l-Intern li titlob għar-riżenja tal-istess Ministru. M'għandekx tqis din il-mozzjoni bħala xi ħaġa li lilek anke jekk tgħaddi għandha twaqfek mill-ħidma tiegħek. Jirriżulta iżda li Edwin Vassallo mhux waħdu ta' din il-fema, miegħu jaqblu deputati oħra nazzjonalisti. Carmel Sud Bonnici m'għandux għalfejn jirriżenja. Le, jien ma naħsibx li għandu jirriżenja le. Għala? Ma naħsibx, għax naħseb hija mozzjoni li mhijiex bbażata fuq verament ġustizzja li huwa f'dak il-Ministeru. Fl-aħħar mill-aħħar imbagħad tkun id-deċiżjoni tal-Prim Ministru, naturalment il-Kabinett ma jagħmlux il-Parlament, il-Kabinett jagħmlu l-Prim Ministru, mbagħad id-deċiżjoni tkun fidej il-Prim Ministru. Ħadd mill-membri parlamentari ma jiddeċiedi min ikun Ministru, żgur li le. Ġifi fl-aħħar mill-aħħar Prim Ministru jiddeċiedi. Min-naħa tiegħu Edwin Vassallo nnifsu ma marx lura minn dak li jiddikjara fil-Parlament. Dak li kelli ngħid għedtu. Min-naħa tagħhom uffiċjali għolja u deputati nazzjonalisti għażlu li ma jwiġbux dwar x'għandu jagħmel Carmel Sud Bonnici. Il-mozzjoni ġib l-abboġġ tal-maġġoranza parlamentari. Jiena membru tal-Parlament. Iva, l-opinjoni tiegħek infatti qed nistaqsi. L-opinjoni tiegħek? Fejn il-karozza? M'għandekx opinjoni? Għandi. Fil-Parlament għandu jibqem jew jirriżenja? Carmel Sud Bonnici ma jingħatax il-fiduċja fil-Parlament għandu jirriżenja? Jina nipreferi nara l-Parlament u l-eżitu tal-vot fil-Parlament. M'għandekx opinjoni? Grazzi tal-attenzjoni tiegħek. Bil-Prim Ministru Lorenz Gonzi wkoll jażel li għal darb'oħra jinjora l-mistoqsijiet ta' One News. Prim Ministru, jekk Carmel Sud Bonnici ma jġibx il-fiduċja fil-Parlament għandu jirriżenja jew le? Biex ma jwiġbux il-mistoqsijiet ta' One News, oħrajn qalulna li jinsabu maġlin għax kien ser jibda l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Għandi appuntament qed jistennewni fuq. Jekk Carmel Sud Bonnici jitlef il-maġġoranza fil-Parlament għandu jirriżenja? Importa, ħanidħol għax sarni. Meta One News ipprova jieħu l-kummenti wara li spiċċa l-Kunsill, uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista ma ħallewx il-Kamera Person joħroġ qabel ma kienu ħarġu ħafna mid-deputati, inkluż il-Prim Ministru. Fl-istess ħin, il-Kamera Person ta' One News ma tħallix jiffilmja sakemm kienu qed jitilqu n-nies kollha minn ġod dar ċentrali. Dan minkejja li l-mezzi ta' xandir l-oħra kollha tħallew joħorġu barra qabel.